Kanzonetta hija Bernie and Pod, għandna hawnhekk il-kantant ta' dan il-grupp il-band tant popolari dur u Izfen. Int li ddawwa lejn mudla, int li ħajt imlejtu dwejja sar duħan sakemm hawn int noħlom ma niġbaqgħod. Sake maunin joħajti zgur ma jitħol ħatu issa dur Izfen u dawarni ma dar ritmu li wassalna kullimkien bidek fidi jintu jienu erġa dur dur għax dan u żmien li nuru d-dinja kollha li l-imħabba li sbaħ fjur li timna l-ħajja kull kulur Izfen u dur. Int dewwaqtni dan il-ġmien, int li tħares biex kuntent inkun jien sakemm hawn int inħossni fortunat. Int kewbali mis-sema spiċċajt hawnhekk fl-artu issa dur Izfen u dawwarni ma dar ritmu li wassalna kull imkien bidek fidi intu jien. Uf dan iż-żmien li sirna ta' xulxin inti għej u inti għek għal dejjem maqudin u issa dur Izfen u dawwarni ma dar ritmu li wassalna kull imkien bidek fidi intu jien u erġa' dur għax dan u żmien li nuru d-dinja kollha li l-imħabba li sbaħ fjur li timna ħajja kull kulur Izfen u dur. Grazzi. Daqsxejn rock and roll. Dan il-favoriti tiegħek hux. Iva taħx diskak daqsxejn movimentata. Jitolbu lna ħafna fit-tiġijiet tibda jisnu. Emma, ħna naħseb passet il-ħabiba tagħna, għawnex iżgħa il-ħbib tiegħi u ma l-ħbib tagħkom. Grazzi, ta' tajjeb hekk għaliex kont vera dan ħares il-qudiem biex fit-tex tasal u hemmu għalikom nilqgħu magħna lil Doris Żammin.